Il-Ministru Byron Camilleri ma ċaħax l-istorja żvelata minn Net News tul il-jum tas-Sibt, ċoe illi fl-aħħar Yemen qabdu żewġ residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin pożittivi għal kokaina, sorsi ta' min jorbot fuqhom mill-istess ħab żvelaw illi f'Diviżjoni 5 allegatament instabu żewġ priġunieri pożittivi għal kokaina. Minn informazzjoni li waslet għand Net News wieħed minn dawn il-priġunieri qed jiskonta sentenza ta' omru l-ħabs filwaqt li ieħor instab pożittiv għal kokaina 3 darbiet fi żmien xahrejn. Tal-istazzjon staqsal il-Ministru responsabbli dwar dak li ġie żvelat bil-Ministru Camilleri l-ewwel jisħaq li jieħu gost li jiġu rapportati dawn it-tip ta' ħbarijiet. Allegatament kien hemm xi każi li nqabdu pożittivi bid-droga. Huwa minnu dan waslitlek forsi? Ara qabel xejn, nieħu pjaċir illi meta jkun hemm każ ta' droga tirrapportaw dwaru. Imbagħad staqsejna lil Byron Camilleri konfermax instabux residenti pożittivi għal kokaina fid-Diviżjoni 5 u fil-waqt illi qalilna illi m'għandux idea fl-diviżjoni ma ċaħax l-allegazzjonijiet. Percentaġġ tant huwa żgħir illi jinstabu pożittivi kull sena, ftit ħafna, illum nistgħu nitkellmu fuq drug free prison. Imma xorta anke huwa ftit ħafna, kull meta jkun hawn każijiet bħal daw, nieħdu azzjoni konkreta, ibsa, inkluż li dawk il-persuni, il-priġunieri jkollhom konsegwenzi ibsin fil-ħabs biex jitalmu mill-iżbal li jagħmlu. Jiġifieri tikkonferma li kien hemm xi każijiet f'Division 5? Division ma nafx li Pero maximum security. Weġibtek ċarutont. L-istess sorsi spjegaw li priġunier ieħor instab pożittiv u allegatament kien fost dawk fdati biex jaħdmu ġewwa l-ħabs. Intant, Net News bat numru ta' domandi li tmexxija tal-faċilità korrettiva ta' Kordin jumejn ilu madra kollu sissa għadna mingħajr tweġiba.